Min tfal sa żgħażagħ imma wkoll politiċi u edukaturi il-ġimgħa wara nofsinhar ipprotestaw kontra l-inazzjoni tal-awtoritajiet fil-konfront tal-bidla fil-klima. Dan billi mxew mill-Università ta' Malta sal-Belt Valletta f'attività organizzata mill-Kunsill Studenti Universitarji. Huma appellaw biex il-gvernijiet madwar id-dinja ma jibqgħux jarqu l-ambjent li qed jgħixu fih u li fil-futur iridu jgħixu fih u jgħixu lil uliedhom. F'din l-attività it-tfal u żgħażagħ Maltini naqdu ma' 92 pajjiż ieħor fejn saru mixjiet simili bħala parti minn moviment illi issa sar globali u li beda minn studenta ta' 16-il sena bl-isem ta' Greta Thunberg. It-tifla Svediża bdiet waħedha billi ma marritx l-iskola biex minflok bdiet protesta quddiem il-Parlament Svediż. Iżda sallum il-ġurnata rnexxilha tiġbor wara l-kampanja tagħha lil għexieren ta' eluf ta' tfal u żgħażagħ minn madwar id-dinja. Pajjiżna sfortunatament jinsab mal-aħħar 5 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn kien irreġistrat progress fil-ġlieda kontra l-bidla fil-klima. Dan fil-waqt li rapport ieħor ippubblikat fl-aħħar jiem mill-European Heart Journal wera kif l-imwiet kawża tal-kwalità ħażina fl-arja huma d-doppju ta' dak li kien maħsub qabel u issa jlaħqu l-576 vittma fis-sena.